Mill-5 ta' Lulju se jinfetħu b'mod ikkontrollat u kawt l-attivitajiet soċjali u kulturali f'Malta u f'Għawdex u li jistgħu jattendu għalihom biss dawk li għandhom iċ-ċertifikat tal-vaċċin. Ħabar dan id-Deputat Prim Ministru, Ministru għas-Saħħa Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet fejn qal li dan seta' jsir wara li kollox juri li s-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna hija waħda tajba u taħt kontroll, anke fl-istess waqt li għandek programm b'saħħtu ta' vaċċinazzjoni. Naqqasna l-miżuri b'mod gradwali, pass in pass, ma kif żidna l-ammont ta' persuni li kellna u li għandna mlaqmin ġewwa l-pajjiż. Iżjed ma tnagħtu tilqim, iżjed m'għandna proporzjon tal-poplu li huwa mlaqqam għal kontra l-COVID, allura iżjed nistgħu nibdew nirrilaxxaw b'mod kawt, b'mod sikur, mingħajr ma nagħmlu ħsara lis-saħħa tal-poplu tagħna. Il-Ministru għas-Saħħa qal li l-attivitajiet jistgħu jsiru f'post li huwa magħluq fuq barra u li d-daħla tiegħu hija waħda kontrollata. L-attivitajiet li jistgħu jsiru ma' dawk li l-pubbliku fihom ikun bil-qiegħda u b'distanza soċjali. Għal kull attività l-persuni li attendu jridu jimlew formola bid-dettalji u n-numru ta' nies permessibbli mill-5 ta' Lulju huwa ta' 100 persuna. Jekk ir-rata ta' infezzjonijiet tibqa' baxxa, wara 15-il jum in-numru jiżdied għal 150 persuna u ġimagħtejn wara għal 200 persuna. Fl-istess konferenza ntqal li 76% tal-adulti f'pajjiżna ħadu l-ewwel doża u 57% tal-Maltin wawċin huma kompletament imlaqma. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Kultura José Herrera għal kif dan kollu saħħet il-poplu Malti wawċi se tibqa' tingħata priorità. Hawnhekk huwa qal li l-ammont permessibbli ta' nies f'dawn l-attivitajiet ma jinkludix l-artisti u lanqas il-ħaddiema. Saħaq li issa dħalna fit-tieni fażi tal-ftuħ tal-attivitajiet kulturali u li l-Gvern fil-jiem li ġejjin se jħabbar aktar għajnuna lil dan is-settur. Fil-ġranet li ġejjin nkunu f'pożizzjoni nħabbru dawn l-iskemi illi bħalissa qed naħdmu internament fuqhom biex nagħtu dik il-daqsxejn ta' palata jew dik il-palata neċessarja lil dawn l-organizzaturi illi ikunu jibdew jieħdu l-inizjattiva u jibdew jiftħu l-attivitajiet ekonomiċi tagħhom. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci qalet li dan kollu qed isir abbażi tax-xjenza. Hawnhekk hija spjegat x'jistgħu jagħmlu dawk it-tfal li ma ħadux it-tilqima. Għal dawk it-tfal ta' etajiet bejn 5 u 11-il sena, jekk il-ġenituri tagħhom jixtiequ li jaħduhom l-attivitajiet li jippermettu it-tfal jattendu, jekk huma qegħdin magħhom huma vaċċinati, dawn it-tfal iridu jippreżentaw test. Ikun jew rapid test li sar within 24 hours qabel ma tibda l-event, jew inkella PCR test li jsir within 72 hours qabel tibda l-event. It-tfal minn 5 snin l-isfel jistgħu jidħlu mingħajr test. Fejn jidħlu n-nisa tqal l-awtoritajiet tas-saħħa rakkomandaw li dawn ma jmorrux l-attivitajiet u jekk iddeċiedu li jattendu dawn iridu jippreżentaw test negattiv għal COVID-19. Intqal li dawk li se jattendu jridu jirriservaw post minn qabel u mhux jaqbdu u jmorru fl-attività. Intant il-Professur Gawci ħabbret li mhux se tkun qed tagħmel aktar il-bulettin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa.